ħalluna twaqfunix, b'xi bonġu tħawdunix, għax ilma ma sibnix, u wiċċna ma ħsibnix. ħalluna twaqfunix, għax għadna ma qomnix, tal-linja t-telfunix, għal taksi flus m'għandniex. Issib xufier maħniex, il-ħin ma jwassalniex, tax-xogħol ma jemnunix, oħra żgur m'għandniex. Għalhekk la tħawdunix, tistaqsunix, aħna jew m'aħniex. Għalhekk la tħawdunix, tistaqsunix, aħna jew m'aħniex. b'xi bonġu tħawdunix, għax ilma ma sibnix, u wiċċna ma ħsilnix. ħalluna twaqfunix, għax għadna ma qomnix, tal-linja t-telfunix, għal taksi flus m'għandniex. Issib xufier maħniex, il-ħin ma jwassalniex, tax-xogħol ma jemnunix, skuż oħra żgur m'għandniex. Għalhekk la tħawdunix, tistaqsunix, aħna jew m'aħniex. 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 Sforz fiżiku, hemm bżonn li nisknu daqsxejn. L-ewwel exercise huwa dan. Ftit mużika please. Bil-beat wara u l-oħra qudiem nagħmlu dan l-exercise. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. L-istess moviment maħtar maġġel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tajjeb fer, it-tieni exercise huwa għal-qatt billi npoġġu jdejna fuq ġembna u nagħmlu hekk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. L-istess moviment aktar maġġel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. L-exercise li jmiss huwa għal saqajn. Hawnhekk irridu nisfru fi xi ftit billi noħorġu saqajna l-barra, waħda bir-right u l-oħra bil-left nagħmlu hekk. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Istess movement aktar man. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Naħseb li issa sħantu xifti. L-eżersajs li jmiss huwa bil-qiegħda. Billi naħoltu saqajna l-barra u bidejna rridu missu iswaba ta' saqajna. Billi waħda bil-rajt u l-oħra bil-left namlu hekk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mux importanti nimmissu sa fejn nistaw. Aktar maġġel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Issa namlu ftit push-ups. Mux importanti li ntallaw zaqna minn mal-art. Importanti li nellu rasna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3. Kif qed taraw il-mużika spiċċat u l-eżersajs spiċċa. Sakemm nerġgħu nintaqgħu nixtieqilkom saħħa u żboħija. Ejja werfawni naqra. Hello. Hello, come in, Julie. Le sieħbi, għandek wrong number. Aj, ma. Jien aktar qed inħoss bil-ġab jgħid. U dak għax minn ċimdorri, George. Jien dal-aħħar 4 ijiem vera dinħossni tajba. Konna ġamjajna u ġew. Għandi si ix-xallugija deċtu ġani. Inti xieħ, George. Ibi ma, si l-lemonija l-istess età għandha u neċtu ġani. Kemm għandek? U x'nej? Mhux għal saqaj qed ngħidlek, età, kemm għandek età? Eta, bħallum ġimgħa, sena la 33 sena. Aj, ma. Jekk tmur għand it-tabib tiegħi taf x'għidlek, saqajt bin-nervi qed tuġak. Għax issa saret moda din kulħadd bil-kalmanti. Imbagħad jekk ikun jaqlek tuħu l-kalmanti, jgħidlek waqqafhom. Vera ta, kulħadd jibla. Tuħu 2 fl-4 ta' filgħodu biex tqum. Biex torqod tuħu 2 biex tqum, tuħu 2 biex tkun happy, u 2 biex ma tibqax ħafna happy. Jiku idejhom ħafifa biex jikbulek ir-riċetti. Jien meta kont żgħir kont ħajjart immur tabib ta' darba. Mela, kont diġà nikteb bħalhom. Mela hija mara tabib ħabba sidru nżomm. Mhux ħin invistalu sidru u dak kollha. Allo tabib, allo sigaretti xbejn, allo mill-NLM. Wieħed fil-għodu, wieħor fil-għaxija. Xejn iżjed. U ħejja għallu, għallu ma tista xettini xibilla li minn flogam, għallu jenni ħasra man bejjem, zon. Insemmulkom it-taqsima tal-aħbarijiet għall-aħbarijiet fil-qosor. Il-ftehim li jintlaħaq bejn l-Unjoni Sovjetika u l-Istati Uniti jista' jiġi fix-xejn minħabba ġlida kbira li nqalat bejn Raissa Gorbaċova u Nancy Reagan, in-nisa taż-żewġ mexxejja tas-superpotenzi. Rapporti mhux konfermati jgħidu li minkejja li ma ntużawx armi nukleari, il-klim li għadda fuq il-linja l-ħamra bejn il-Kremlin u il-White House kien klim perikolus ħafna. Osservaturi politiċi huma mħasba li l-ftehim jista' jispiċċa jekk iż-żewġ nisa jużaw l-influwenza li għandhom fuq żwieġhom.
Osservaturi xovinisti qalu illi jittamaw li issa li l-irġiel ftemu ma jkunux in-nisa li jerġgħu iħassru kollox. Osservaturi feministi min-naħa l-oħra jsostnu li l-irġiel ilhom jiġġieldu snin, għalhekk issa għax iġġieldu n-nisa m'għandux isir ħafna għaġeb żejjed. U bekk nerġgħu niġu għal xi ħbarijiet lokali. Il-Ministru għar-Riċevimenti u Ċerimonji illum fetaħ uffiċjalment telephone box ġdida fil-Mosta. Il-linja tat-telefon mistennija tibda tiffunzjona ix-xahar id-dieħel. Preżenti għal ftuħ kien hemm fost l-oħrajn diversi personalitajiet distinti fosthom ministri u deputati u kandidati taż-żewġ naħat tal-Kamra. Monsinjur Arċisqof bierek it-telefon box u qal żewġ kelmiet għall-okkażjoni. Aktar qabel, wara nofsinhar, sar marġ brijus fit-toroq prinċipali tal-Mosta. L-attivitajiet fl-okkażjoni tal-ftuħ tat-telefon box jkomplu għada b'Coffee Morning wara nofsinhar li għalih mistenni li attendi l-istess Ministru. Ir-rapport tad-diskors li għamel il-Ministru illum għadu qed jaslilna. U tfejlu minn hemm kull zigarella li jaqtaw irridu bil-fors narawha fuq it-television tfejlu minn hemm. Tfejlu daqsxejn ara. Ma kienx kejb fett li għamilna. Aywa. One foot on the road. One finger on the road. One hand on the road. One head on the bankina. Bankina bħalista xjajdula bl-Ingliż. Road. Isma, dak ġralu hekk għax mhux imdorri ta'. Jien dawn l-exercises lanqas biss jaffettwawni. Imdorrija bihom. Aħna l-familja kollha hekk ta'. Id-dadi jħobb iżomm ruħu veru fit u jmur il-każin Malti la piċċess. U jien il-mami mmorru drives għal Marsa Sports Club. Veru nsibuh komdu. Għandek fejn tipparkja u ma kienx ikollna fejn noqogħdu nimxu. Qatt mort il-Marsa Sports Club? Ma tantx ikolli ċans imħabba l-grupp. Veru jmissek tmur u tara kemm ikun hemm nies libsin tracksuits faqa. Hemm trid tmur biex tara latest tracksuits. Jiena wkoll ta' li laqqas jaffettwawni l-exercises għax fil-grupp imdorrin ċalqu. Imxi mmor ħdej l-oħrajn. Kont ħanajdlek, darba ma ġiex dak li doqqinna iġibinna l-istrumenti ta' u kanna nkantaw kanzunetta mingħajr strumenti. Uwejja, veru! Ejfa minni ta' Cross My Heart u niftakar ħriġna u bellaħna lil kulħadd kollha. Nice! Għawi u sħiħ bla mart, errit lex ħajja twila, ibda l-lum kull bislik li tug blankwit, l-enerġija li trid, li trid, li trid, l-enerġija li trid, li trid, li trid, l-enerġija biex tikseb suċċess trid taħdem bisħiħ u brida soda biex taħdem fil-films li modella xi ktieb tal-aħħar moda il-bes it-tracksuit biex bla telf ta' żmien għall-eżerċizzji tibda ssib il-ħin biex figura iżżomm bħal figorin ġo armatura trid naqqas mill-pis mill-ikel tqil iżżomm ftit lura biex l-ambizzjoni tibdel f'realtà
it-sagrifiċċju naqra volontà. Jekk inti xtieq qawwi u sejf bla mart errid tex ħajja twila tibda llum kull biss li kliet li tiblan kliet l-enerġija li trid li trid li trid l-enerġija li trid li trid li trid l-enerġija il-bes it-tracksuit biex bla telf ta' żmien għall-eżerċizzji tibda ssib il-ħin jekk inti xtieq qawwi u sejf bla mart errid tex ħajja twila tibda llum kull biss li kliet li tiblan kliet l-enerġija li trid li trid li trid l-enerġija li trid li trid li trid l-enerġija jekk inti xtieq qawwi u sejf bla mart errid tex ħajja twila tibda llum kull biss li kliet li tiblan kliet l-enerġija li trid li trid li trid l-enerġija li trid li trid li trid l-enerġija jekk inti xtieq qawwi u sejf bla mart errid tex ħajja twila. U għalaħalik mill-esperimenti. Diki? Et namel daqxej mistura biex nadda fl-arja ħażina li għawna ġim. La messux noħorġu barra. Kemmu ħelu da, bħal dak li qallu barra, mhux arja ħażina hemm, pollution, tarmac plant, power station. Ma tqabbadni nervi kbar. Aħjar ma tkomplix, niġġes l-arja b'dak is-sigarett. Ħallini. Ara, x'kienet tobra ma millu? Għax il-professur għalli li għandi bżon l-exercise. Diki? Opportunità ta' deb li tarma darek billi ġemma it-tappijiet ta' xarba favorita tiegħek Fizzi. 1000 tapp jissarfu ma' keychain, 10,000 tapp jissarfu ma' ashtray, 50,000 tapp jissarfu ma' beach bag, fil-waqt li għal kull miljun tapp tieħu kaxxa Fizzi b'xejn. Dan minn barra diversi oġġetti oħrajn utli għad-dar. Mela ġemma u t-tappijiet tal-Fizzi mill-lum. Din l-offerta hija miftuħa għal din il-ġimgħa kollha. Fizzi, ix-xarba rinfreskanti li tarmalek darek.